Illum nistgħu nażlu x'tip ta' investimenti u attività ekonomika li rridu f'pajjiżna. Dan intqal mill-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri fil-programm Fema jew Fatt fuq ix-Xandir Nazzjonali f'dibattitu mad-Deputat Nazzjonalista Ġerom Karwana Ċirja fejn ukoll ġibet l-attenzjoni tal-kelliem tal-Oppożizzjoni li bħala impjegat qed igawdi mill-frott ta' niċeġ ġodda li nħolqu f'pajjiżna fl-aħħar snin. X'tip ta' investimenti qed inħabbar jiena? L-estensjoni tal-ST Microelectronics, l-Smart Factory, kellna wkoll l-investiment li ħabbart riċentament ukoll fil-Medtech, industri ekonomiċi ġodda li ħloqna, kont qed nitkellem mal-kollega tiegħi u għallu wkoll qed jaħdem ġewwa kumpanija tal-kripto u l-fintech, xi ħaġa li kemm il-darba konna nisimgħu kritika fuqha u nħobb pjaċir li allura l-kollega wkoll qed jibbenefika minn niċċeġ ekonomiku ġodda li ħaloq dan il-gvern. Il-Ministru wkoll tkellem fid-dawl li fil-jiem li ġejn il-Gvern se jħabbar il-Viżjoni Malta 2050 li se tkompli ittejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin għas-snin li ġejn. Id-dħul disponibbli tal-familji li allura hemmhekk il-median disposable income sal-2035 ikun 115% tal-medja Ewropea. X'ifisser da fi kliem sempliċi? Ifisser li l-Maltin u Awċin jibqalhom flus iktar fil-but 15% iktar mill-medja Ewropea. Target li mbagħad niġu wieħed 35% sal-2050. 135% biex niftehmu kemm jaqalgħu fil-bwiet tagħhom il-Franċiżi. U allura t-target li nilħu dak it-tip ta' livell. Waqt dan il-programm ħareġ in-nuqqas ta' proposti mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista kif innota il-Ministru Xkembri. Kif semma stajtu tisimgħu il-Partit Nazzjonalista l-unka soluzzjoni tiegħu li joffri t-tama. L-istess diska tal-affarijiet nismgħu jgħid il-kollega tiegħi f'kull programm li jkollu l-opportunità li nkun miegħu li għallu tibqa' jirrepeti li bħal oppożizzjoni tajjeb ħafna biex jikkritikaw, però jafu hemm barra li ħadd ma jemminhom li kapaċi waslu soluzzjonijiet.